David Tigg baqa' martirax l-allegazzjonijiet li kien għamel dwar l-ex-kap nazzjonalista Adrian D'Alija. Dan kien allega li Adrian D'Alija kien ġie offrut flus mis-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja Jorgen Fenek biex David Kaza ma jitlax fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Għalkemm fl-istqarrija konġunta id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li wkoll kien għamel din l-allegazzjoni tiegħu spiċċa kellu jirtira, Tigg irrifjuta li għamel dan u minflok għalilna li kull ma kellu xi jgħid dwar dan il-każ qalu lill-maġistrat hekk kif fuq dan il-każ hemm inkjesta maġisterjali. Inti għandek issostni li kienu tħallsu flus biex ma jitlax każa Jason Azzopardi rtira fl-istqarrija l-ġimgħa li għaddiet. Mela, il-materjal li semmi inti hija suġġetta issa l-investigazzjoni mhux hekk u inkjesta maġisterjali ta' kollu li kelli xi ngħid għadtu lill-maġistrat. Għadek temmin għamma jew tirtira issa li ħarġet l-istqarrija. Naħseb irrispondejtek, le? Għadek temmin ġifieri. Irrispondejtek. Meta affaċċjat b'din ir-risposta xotta ta' Tigg, Adrian D'Alija nnifsu stqar kif fil-qorti David Tigg ma setax jissostanzja dawn l-allegazzjonijiet li kien għamel dwaru. Fil-proċess li għaddej fil-qorti, ma darba pubbliku, imma rrid infakkar xi nies imbagħad jinsew wara ftit xhur. Tela jiex qed David Kaza nnifsu li qal li m'għandu ebda prova ta' xejn. Tela jiex qed David Tigg innifsu illi kien qal illi għallqas u fil-konfront tiegħi la għandu xejn u la ma qed jallega xejn. Fuq ix-xandir nazzjonali David Tigg kien allega li Kaza kien ġim mingħat mill-partit tiegħu stess immexxi minn Adrian D'Alija. Kemm kien l-ammont illi offra Jorgen Fenek biex David Kaza lil partit ma jiġix elett? Inti forsi informat jew ma nafx jekk intix informat illi offra 50,000 euro Jorgen Fenek biex Kaza ma jiġi xelett. Taf li jekk dan huwa minnu u l-sors li għandijin dan jikkonfermaħ jista' jirriżulta f'corrupt practice. Li persuna toffri l-flus lil xi ħadd li għandu poter u kontroll ta' kampanja hija xi ħaġa gravi ħafna. Intant matul il-jum ta' tlieta lil David Tigg komplejna nsaqsuh dwar jekk hu jammettix li ma qalx il-verità u jirtirax l-allegazzjonijiet b'Tigg jibqa' jinsisti li hu tkellem quddiem inkjesta maġisterjali. Jiena tajt il-fatti kollha li naf bihom jien lill-maġistrat u naħseb fuq di m'inhiex ippreparat nitkellem iżjed għax anki hemm investigazzjoni għaddejja. Tigg li l-allegazzjonijiet li kien għamel waslu biex D'Alija tneħħa minn kap u floku laħaq Bernard Grech ħassu skomdu jwieġeb dwar il-leġittimità li għandu Grech issa li Jason Azzopardi bela kliemu. Issa l-fatt li daw ġew irtirati daw l-allegazzjonijiet. Tikkonferm imma li daw l-allegazzjonijiet kienu it-tipping point biex ngħidu hekk sa biex tissejjaħ elezzjoni għal kap fis-sajf li għadha tal-Partit Nazzjonalista, ma taħsibx li daw ipoġġu l-pożizzjoni ta' Bernard Grech in question issa li ġew irtirati. Min hi se nagħti aktar informazzjoni. Grazzi ħafna.